Fl-ewwel reazzjoni tagħhom għal budget 2026, l-Unions qablu li l-budget kellu miżuri li se jsaħħu l-but tal-ħaddiema f'Malta u Għawdex, iżda fi kliemuhom kellu jindirizza kwistjonijiet oħra. Bħaġa okkażjoni qed ngħidu li huwa budget b'impenn akbar lejn il-familji u l-ġenerazzjonijiet futuri. Qegħdin naraw l-ikbar investiment fil-familji ta' 106 miljun tnaqqis ta' taxxa biex ikun hemm iżjed tfal u biex nelbu l-isfida jew nibdew nindirizzaw l-isfida tad-demografija. Is-Segretarju Ġenerali tal-General Workers Union Joseph Buġejja ċenna wkoll għall-miżura tal-Micro Invest li bija jolew il-pagi tal-ħaddiema bl-għajnuna tal-Gvern. Bekk qal li tkabbir ekonomiku pari passu mal-impenn soċjali qed jindirizza r-realtajiet fil-faxix tas-soċjetà l-aktar vulnerabbli mingħajr tassazzjoni żejda. Jikkontrasta din il-fema kienet dik tal-President tal-Union tal-Għalliema l-MUT Marco Bonnici. Huwa budget li xtaqna naraw iżjed miżuri fuq il-familja fosthom biex nittakidjaw ir-rata ta' fertilità li hija baxxa u hemm inħossu li hemm ikun għandu jkun hemm miżuri iżjed konkreti biex nindirizzawha fosthom il-proposta li għamilna aħna biex nitnaqqas il-ġimgħa tax-xogħol. Għalli hemm bżonn li tiskata diskussjoni fuq il-4-day week bħalma bdiet dwar ir-right to disconnect. Fl-istess waqt innota b'mod pożittiv miżuri soċjali favur il-ħaddiema u l-familja. Minnaħat jew il-kap eżekuttiv tal-UHM Josef Vella sostna li l-miżura ewlenija tal-Gvern qed tindirizza t-teddida demografika li qed jaffaċċja l-pajjiż. Ovvjament, bħalma dejjem għandna politika demografika jeħtieġilha l-element ieħor huwa l-ħin. U dal-budget ma għamel xejn biex jipprovdi ħin lill-ġenituri. Aħna kellna proposti fejn jidħol eżempju parental leave lill-ġenituri, fejn jidħol l-ommijiet fuq reduced hours li bla dubju ta' xejn bħalissa qegħdin jiġu kastigati tal-li jgħidu reduced hours biex irabbu. Il-President tal-Konfederazzjoni Maltija Trade Unions fisser il-miżura ta' tnaqqis fl-income tax tal-familji bħala waħda b'saħħitha għalli din se tħalli aktar flus fil-but tal-ġenituri u tinkoraġixxi koppji jieħdu dan il-pass. Għalkemm naħseb l-intenzjoni tajba li tagħti l-flus jien ma kontx norbota ma' full time. Anzi inkont ngħid isma' jekk inti ħafna jien nitkellem ma' tobba żgħar huma jkunu jridu jieħdu reduced hours ħalli jgawdu l-professjoni nofs il-ħin u nofs liħor għattawħ ma' tfal. Għacċenna s-servizz tas-saħħa qal li dan għandu bżonn aktar investiment infrastrutturali anke biex jindirizza l-isfida ta' spazju. U għafisser il-miżuri finanzjarji bħala pożittivi u għal li r-riċerka m'għandix tkun ristretta għall-AI biss iżda s-setturi kollha.